It-18 ta' Novembru hija ġurnata assoċjata mal-protezzjoni ta' tfal minn kull forma ta' abbuż u esploitazzjoni sesswali, għaliex it-tfal kollha għandhom id-dritt li jgħixu ħajja ħilsa minn abbuż ta' dan it-tip li jista' jħalli effetti fit-tul. Din il-ġurnata tfakkar lil dawk li jaħdmu favur l-aħjar interessi ta' tfal sabiex iġeddu l-impenn tagħhom ħalli bekk jipprevjenu u jeliminaw l-esploitazzjoni, l-abbuż u l-vjolenza, inkluż fuq l-internet. Dan jista' jsir permezz ta' edukazzjoni ta' kwalità u għarfien xieraq. Il-maġġoranza ta' dawn il-każijiet ta' abbuż li jsiru fuq tfal ikunu saru minn xi ħadd qrib tagħhom u meta jseħħ l-abbuż permezz ta' persuna li jafu, jafdaw u anke jħobbu huwa diffiċli ferm tfal li jitkellmu dwar dan l-abbuż. Intant, nhar it-tnejn jiġi mfakkar ukoll il-Jum Dinji tat-Tfal, ġurnata dedikata lit-tfal kollha. Jum li fih niċċelebraw il-kisbiet li saru sabiex jiġi assigurat li t-tfal kollha jkollhom aċċess għad-drittijiet tagħhom, ukoll sabiex tibqa' ssir pressjoni favur dawk it-tfal li d-drittijiet tagħhom għadhom mhumiex garantiti. Din is-sena hija sena partikolarment speċjali minħabba l-fatt li l-Uffiċċju tal-Kummissarju tat-Tfal qiegħed jiċċelebra l-20 anniversarju mit-twaqqif tiegħu. Bekk il-Kummissarju qiegħda tniedi kompetizzjoni kreattiva bil-għan li tinkoraġġixxi tfal bejn il-5 u 16-il sena sabiex iwaslu l-vuċi tagħhom. It-tfal jistgħu jagħtu l-opinjoni tagħhom dwar diversi temi, fosthom id-dritt tat-tfal li jkollhom min jħossibhom, id-dritt tat-tfal li ma stirilhomx ħsara, id-dritt tat-tfal li jilagħbu u dritt li jinstemaw permezz ta' tpinġija, storja qasira jew poeżija.